L-għodwa u l-ġimgħa tajba. Nilqakom għal qudiesa tal-lum it-2 ta' Novembru immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bja ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ħani li tista' kollox, fit-tiba tiegħek biet minna kolawċ biex inkunu ħilsa fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bla xkil ta' xejn b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. Ħobbu l-ġustizzja intom li tmexxu l-art. Aħsbu fuq il-mulej kif nu sewwa u fittxuh b'qalb safja. Għaxu jinstab minn dawk li ma jġarbuhx, jinaraf minn dawk li ma jaqtawx qalbhom minnu. Il-ħsibijiet ħżiena jbedu l-bniedem minn Alla u s-seta tiegħu jekk tiġi mġarba tikxef il-bluqa ta' min iġarraba. F'min jagħmel il-ħażin ma jidħolx l-erf, lanqas jammar f'ġisem marbut mad-dnub. Għax l-Ispirtu Qaddis li jrawhem fil-virtù jaħrab minn quddiem il-qerq u jwarrab minn fejn hemm ħsibijiet bla sens. U meta ssir l-inġustizzja iċanfar lil min jagħmilha. L-erf u spirtu li jagħmel il-ġid, imma ma jaħfirix lil min iżeblaħ bi kliem fommu. Għax Alla u xut ta' dak li hu fih innifsu. U jaraf sewwa l-ħsibijiet ta' qalbu u jisma' il-kliem ta' fommu. Għax l-Ispirtu tal-mulej jimla d-dinja kollha u li ħaddan kollox jaf x'jgħidu l-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lil Alla. Għal-salm responsorjali flimkien ngħidu mulej mexxini fit-triq ta' dejjem. Mulej mexxini fit-triq ta' dejjem. Mulej, inti tarbilni u tarafni. Inti taf meta noqgħod u meta nqum, inti taraf mill-bogħod ħsibijieti. Inti taraf il-mixi u l-waqfin tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Flimkien mexxini fit-triq ta' dejjem. Inkun għadni anqas lis-sint il-kelma. Meta int mulej tkun ġa tafa kollha. Dawra mejt inti tħaddanni u tqed li idek fuqi. L-erf tiegħek tal-għaġeb ma nwassalx għalih. Oli wisq u ma nlaħħaqx miegħu. Flimkien mulej mexxini fit-triq ta' dejjem. Fejn immur il-bogħod mill-Ispirtu tiegħek, jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek. Jekk nitla fis-smewiet, hemm int. Jekk nimtet f'ih l-art, intem ukoll. Flimkien, mulej mexxini fit-triq ta' dejjem. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-sebħ u mur nammar fit-truf il-baħar, hemm ukoll tilħaqni idek
u taqbadni il-leminija tiegħek. Mulej mexxini fit-triq ta' dejjem. Intom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ma jistax ikun li ma jingħatawx skandli, imma ħażin għalih min ikun ħtija tagħhom. Ikun aktar jaqbillu jekk jorbtulu ma' għonqu ġebla ta' tħin u jitfgħuh il-baħar milli jagħti skandlu lil wieħed minn dawn ix-xkejknin. Għodu attenti jekk huk jaf xi dnub widbu u jekk jindem aħfirlu u jekk jonqsok 7 darbiet f'ġurnata jdur lejk 7 darbiet u jgħidlek jisobbija aħfirlu. L-apposti qalu lill-mulej kattar fina il-fidi u ġibhom il-mulej kieku kellkom fidi mqarda żerrija tal-mustarda kontu tgħidu din is-siġla tat-tut inqala u mur tħawel fil-baħar u hi kienet tisma' minkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jagħmel 3 punti importanti għal ħajjitna. L-ewwel jitkellem fuq l-iskandlu u kemm hu ikraħ l-iskandlu u kemm jagħmel ħażin min jagħti iskandlu. U jagħmel dan bi kliem qiebes ħafna. Nafu li fl-Evanġelu l-iktar kliem qiebes ta' Ġesu għall-ipokrisija u għal min jagħti skandlu. Wow, juża kliem qawwi, speċjalment meta jgħid ikun aktar jaqbillu jekk jorbtulu ma' ġebla ta' tħin u jitfgħuh il-baħar milli jagħti skandlu l wieħed minn dawn il-ġkejknin. Nafu ġebla ta' tħin mal-għonq tispiċċa f'qiegħ il-baħar, il-ġebla b'kollox u ma taraħx iżjed u qed jgħid Ġesu aħjar jisparixxi u ma jkollux il-possibilità li jagħti skandlu lil xi ħadd speċjalment il-wieħed minn dawn iċ-ċkejknin. Skandlu hija kelma li ġejja mill-Griek, il-kelma Griega skandalon li tfisser ostaklu, bħal ġebla li tkun ostaklu. U tfisser illi xi ħadd jew bi kliem jew bl-imġieba ikun ta' tfixkil għall-oħrajn u jwassalhom għal ħażen. U għalhekk Ġesu hawnhekk jgħid kemm aħna rridu noqogħdu attenti illi bi kliemna u b'għemilna ma nkunux ta' tfixkil għall-oħrajn. U speċjalment jgħid Ġesu l-iċkejknin, jiġifieri l-itfal u dawk li huma vulnerabbli. Ġesu jinsisti ħafna fuq dan u nafu kemm għandu raġun. L-istorja turik kemm għandu raġun Ġesu jinsisti fuq il-ħsara li ssir meta ikun hemm dan l-iskandlu li ċkejknin. U għalhekk qed jitlob Ġesu minna u għalli aħna dejjem naħdmu l-għonet biex ma nkunux aħna ta' tfixkil l-oħrajn. U biex ma nippermettux li jkun hemm min jagħti skandlu li ċkejknin. Anzi, illi ħajjitna hekk jitlob minna Ġesu tkun ta' ispirazzjoni sabiħa għall-oħrajn. Bad Ġesu jitkellem fuq 2 punti importanti oħra l-ħajja tagħna
fuq il-maħfra u fuq il-fidi. Fuq il-maħfra jgħid li aħna għandna naħfru dejjem u mill-qalb. Maħfra ma tfissirx li inti l-ħażin ma sejjaħlux ħażin bħalma smajna anki mill-ewwel qari miktib tal-erf fejn hemm inġustizzja, fejn hemm ħażen trid issejħilha b'isimha. Imma maħfra jfisser li inti ma żżommx f'qalbek, ma tpattix deni b'deni, ma tagħmilx vendikazzjoni anki jekk tkun inti rċevejt azzjoni ħażina. U importanti li nifhmu il-klim ta' Ġesu u xi tfisser maħfra. Maħfra ma tfissirx li inti ma tħoss. Kultant diversi nies jiżbaljaw dan għax jaħsbu li maħfra jfisser li ma tħoss. Kif jista' jkun ma tħoss meta tirċievi azzjoni ħażina? Maħfra hija deċiżjoni li tagħmel, kultant tgħid minkejja dak li qed inħoss fija jiena nagħżel li naħfer, jiġifieri li ma npattix, ma nagħmilx vendikazzjoni, ma nżommx f'qalbi. Hija deċiżjoni il-maħfra. U nafu li hija deċiżjoni li lilna tgħinna biex inkunu ħafna aktar fil-paċi, ikonna l-paċi fil-qalb tagħna u ngħixu tassew ħilsa. Nindunaw li meta naħfer jien qed nagħmel ġid kbir lili nnifsi għax nista' nkun tassew ħieles. U Ġesu mbagħad jitkellem anke fuq il-fidi dik it-talba sabiħa li għamlulu l-Apostli kattar fina l-fidi. U Ġesu jsemmi l-eżempju ta' żerriegħa tal-mustarda, jgħid kieku jkollkom fidi mqarda żerriegħa tal-mustarda tagħmlu leġubijiet. Żerriegħa tal-mustarda ma tarajix, tinżel fil-ħamrija, imma mbagħad permezz ta' hekk toħloq xi ħaġa verament sabiħa u kbira. Ġesu qed jgħid il-fidi mhux għax tara, ġifieri tgħid irrid nara biex nemmen, temmen anki jekk għadek ma rajtx jew m'intix se tara, bħalma qal Ġesu aktar quddiem il-Tumas ħen dawk li ma rawx u emnu. Jew nitolbu l-mulej llum, nitolbuh l-għonet biex aħna qatt ma nkunu ta' skandlu, ta' tfixkila l-oħrajn, imma anzi l-ħajja tagħna tkun ta' ispirazzjoni li aħna naħfru dejjem u mill-qalb u nagħmlulu ta' spiss it-talba li jagħmlulu l-Apostli mulej kattar fina l-fidi. Bil-fiduċja tagħna fil-mulej jew nresqulu it-talbiet tagħna. Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej bħalma talbuk l-Apostli kattar fina il-fidi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Atina mulej qalb illi taħfer kif għallimtna u rejtna inti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex biklimna u bl-imġiba tagħna qatt ma nkunu ta' tfixkil ta' skandlu għall-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għallimna mulej noħżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha f'kull waqt tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex biklimna dejjem inkunu sensittivi għall-oħrajn qatt ma nweġġgħu l-oħrajn imma dejjem ngħidu anzi kliem illi jagħmel il-ġid u li jirrispetta bisħieħ id-dinjità tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk għal dawk kollha wkoll li qegħdin jagħtuhom is-servizz biex tgħinhom fil-qadqida dmirijiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk kollha li għaddew għall-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, u anki għall-familji tagħhom li sofrew din it-telfa biex inti tagħtihom il-faraġ tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talb qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu u għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bis-slim u lejlin is-sagrifiċċju li se jinofrulek biex naqilgħu bit-tjieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sakrament bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħal moġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tjieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li ħlejha kollha jaqduk, il-mifdin kollha jfaħruk, il-qaddisin tiegħek iberkuk għal-għenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddet salek nitolbuk l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax ogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna nina l-koll nitolbuk għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u mal-Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu
li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dobietna bħalma naffru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, istaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi tnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi tnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi tnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi tnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irroddu lek ħajr mulejja tqarbina mqazza li bija saħħaħtna, bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Bħalissa l-Knisja f'Malta għaddejja minn proċess ta' tiġdid biex tkompli tkun knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u li toħroġ. Għal aktar dettalji żur vjaġġ.knisja.mt. Nofru dan ir-Rożarju għal dawk il-persuni, dawk il-familji li ġarbu it-telfa ta' xi ħadd għażiż ħafna lihom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna wieqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina d-dobiet ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba lis-Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-dumietna bħalma nafru l-minuħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mperek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta.
Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا كل يوم ماتينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال نغفر منو هاتي علينا لا دخلنيش في التجريب زالسنا مدني آمين. Slima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima dik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Ifkim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern. U ġenera l-weħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek li konsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum, għafrinna d-dubietna palma nafru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħ li sna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب علينا متنبين إسا في السياة الموتانا آمين. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa imbirek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għadik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrina dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera beħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenera beħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missielna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi santnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin,
issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Jikfim il-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubitna ħarisna minna tal-infern. Kull ġener erweħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mill-avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Amen. Skont il-firma tal-Papa missilna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna n-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela taqdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina.
għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatidinna għaddija tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimarik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha,
imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.